Il-Kunsilliera Laburista tal-Isla qablu unanimament tal-kuntrarju tal-Kunsillier Nazzjonalista li l-ispazju ta' parkeġġ għal residenti tal-Isla u daw kollha li jżuru ż-żona jingħata l-Università Ġordaniża tas-Sadin Group. Dan hekk kif l-ebda Kunsillier Laburista ma ssekonda l-mozzjoni ppreżentata minn Malcolm Gatt, Kunsillier Nazzjonalista, biex ma jittieħedx dan l-ispazju mis-Senglejani u jinbena. Dan ifisser li l-Viċi Sindku Laburista Anthony Bonavija spiċċa bela kliemu meta fil-pubbliku ftit tal-jiem ilu kien saħansitra xarret petizzjoni fuq il-midja soċjali li imma petizzjoni kienet kontra l-estensjoni tal-Università tal-Ġordaniżi. Il-Kunsillier Nazzjonalista Malcolm Gatt saħaq li ġala darba l-mozzjoni li ressaqu sabiex jiġu salvagwardjati l-interessi tas-Senglejani ġiet imwarba mill-Kunsilliera Laburista ifisser li fil-Kunsill hemm aktar min moħħu sabiex jipproteġi l-interessi tal-Ġordaniżi mill-interess taċ-ċittadini tal-Isla. Ironikament dan kollu seħ waqt li fil-Parlament il-Prim Ministru Joseph Muscat kien qed iħambaq dwar il-barranin. Il-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu sostna li meta ċittadini jaraw dan il-parkeġġ meħud jiftakru li kien il-Partit Laburista li ma qabiss għall-interessi tagħhom. Skont informazzjoni li għandha din il-Kamra tal-Aħbarijiet, il-Gvern Laburista mhux biss tal-art biex tinbena l-Università, iżda anke l-art li kienet tintuża mis-Senglejani. Bosta residenti esprimew it-tħassib tagħhom ma' Net News fejn stqarru li jinsabu mxebba b'dan l-aġir u trattament min-naħa tal-Gvern Laburista għal xpinġilhom sitwazzjoni mod meta fil-verità sa mill-bidunet kien qed jaħbilhom ir-realtà.